Iż-żmien jgħaddi malajr. Bħalma tgħaddi żiffa riegħ. U din is-sena li waslet ukoll biex ittemm il-ġirja tagħha. Ikolli ngħid għaddiet bħal teba' ta' għajn. Għaddiet u ħalliet it-tifkiriet fl-esperjenzi sbieħ li jelevaw il-qalb bil-fwieħa tal-ferħ u lena u wkoll ġrajiet oħrajn, ġrajiet ta' niket. Ġrajiet taqsim il-qalb li mmarkaw bis-swaba tagħhom il-ħajja u ċabsuha bl-oskur u ħallew dieqa ta' nostalġija għal dak li kien u li issa m'għadux. Għal dawk li ħabbejna li kielu u xorbu magħna, talbu, daħku u bkew magħna u issa m'għadhomx. Fis-suċċess u l-fallimenti li jesternaw ruhom fl-atteġġamenti u l-attitudnijiet li mexxew il-ħajja u tawa il-ħelu u wkoll il-morr. Kollox għadda u llum inħarsu lejn dak iż-żmien li rabatna miegħu permezz ta' dak li esperjenzajna u llum huwa ġa parti mill-passat tagħna. U kien hemm raġel li ħareġ jiżra. Xi żerrija weqgħet fil-mogħdija u ġew l-għasafar u kiluha. Kemm okkażjonijiet tlifna meta konna medija wisq b'dak li aħna u b'dak li għandna. Kemm għajnuniet qatt ma ingħataw għax kien hemm skomdu personali. Għax kien hemm impenn personali. Kemm kliem sar u baqa' jingħad għax kien hemm l-antipatija, ir-rabja u allura xejn ma sewa u kollox tar mar-riħ. Xi żerrija weqgħet qalb il-blat. Ma setgħetx tikber u tagħmel l-eruq u nixfet. Biex xewqat biss ma jsir xejn. Min ma jridx jaf, min qalbu jibsa, min ma jridx jara fil-bżonn ta' tbatija, min ma jridx jaħfer, min qalbu kiesħab ħassilġ, min ifittex ir-raġun f'kollox, allura il-grazzi li jagħtih il-mulej ma japprezzahomx. Ibati hu u jbatu ta' madwaru ukoll. Xi żerrija weqgħet qalb ix-xewk. Ix-xewk ħonoqha u ma setgħetx tikber. It-tlellix tad-dinja tellef mill-ħarsa tal-persuna lejn il-ħallieq. Jien ukoll ridt inkun tiegħek. Kollni kemm jien, imma spiċċajt bil-biċċiet. Ridt naqdik u bid-dritt kollu kont imbexxaq qalbi għal dak kollu li joġobni. U ħallejt dak li suppost kelli nagħmel u spiċċajt eżawrit, niġri l-hawn u len. Id-deċiżjonijiet ma ħadhomx fid-dawl tiegħek, imma fid-dlam ta' dak li rid jien, li kelli bżonn jien u ta' dak li xtaqt. U li jien ħonoq dak kollu li seta' dawwalli ħajti u għeni nixxettel u nkun aħjar. Xi żerrija weqgħet far tajba u għamlet il-frott. Kemm esperjenzi sbieħ.
kemm kienu ta' fejda u kemm imlew il-qalb bil-kuraġġ u t-tama. Kemm okkażjonijiet li għenu fil-qawmin mill-ġdid u fit-tkomplija tal-mixja lejk. Kemm esperjenzi li għenu biex tinkiseb tranquillità, ferħ u mħabba. Kemm persuni li fawru l-ħajja bis-sigurtà, biċ-ċertezza, bis-sodezza, bir-rispett u għaqal biex setet allura titkebbes aktar il-fiduċja fik mulej. Ta' dan u aktar, grazzi mulej, imma fl-istess ħin maħfra mulej.